Il-Kampjonat Malti tal-Futbol li 36 Sports Malta Premier wasal fit-tmiemu hekk kif il-ħattu nhar it-tnejn li ġej mistennija jintlabu l-aħħar żewġ logħbiet li minnhom ikunu magħrufa l-finalisti ta' dan il-kampjonat. Bidin tkun l-ewwel sena minn mindu ġie approvat il-format il-ġdid tiegħu propost minn Malta Premier League immexxi minn Dr. Joseph Muscat. Nhar il-ħadd fis-sitta ta' filgħaxija se naraw li t-tim ta' Birkirkara taħt it-tmexxija tal-coach Stefano De Angelis jilgħab kontra dak ta' Sliema Wanderers immexxija mill-coach Malti Paul Zammit. Fil-waqt li tnejn fis-7 kwart ta' filgħaxija Champions Renjan ta' Hamrun Spartans immexxija mill-coach Winston Muscat mistennija jaffaċċjaw lit-tim ta' Florjana mmexxija mill-coach Darren Abdillah. Bekk minn 4 timijiet ikun fadal biss snejn li bejnietom issir finali nhar is-sibt 10 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali. L-4 timijiet kellhom staġun mill-aqwa wara numru ta' konfronti bejniethom u kontra timijiet l-oħra issa waslu f'dan l-istadju ta' semifinalisti. L-ewwel round ra lit-tim ta' Florjana fl-ewwel post u Birkirkara spiċċaw fit-tieni post. Fil-waqt fil-Closing Ground Sliema Wanderers ġew l-ewwel segwiti mill-Champions Hamrun Spartans.